Ġurnata importanti immensa ditta Kazanza Miti l-om kważi mit-sena joffru servizz fej jidħol automobilizmu għaw Malta u l-lum ħajibda kapitlu ġdid fl-istorja verament interessanti ta' din id-ditta. Miegħi għandi Stefan De Guara, Chief Executive, li ħajgħidilna daqsxejn fuq din l-assoċjazzjoni ġdida li għamlet il-kumpanija tagħkom. Mela ħna qed bdejna nirrappreżentaw id-ditta BYD. Pratikament BYD hija brand relattivament brand ġdida. Għandin qas minn 30 sena, però li għamlet din il-brand fi 30 sena għaw brands li l-hom 20 ta' snin u ħafna iktar ftul fil-biznis u għadhom aqas qrib għal dil. BYD bdiet bħala battery manufacturer u imxiet immedjatament biex tiżviluppa karozzi b'associations importanti li kellha. U illum tista' tgħid li għandha record sales bażikament fil-pajjiż paċ-Ċina fejn huwa wieħed mill-iktar setturi kompetittivi hija l-ewwel manifattur li tirnexxilha tagħmel record sales għal xahar snin konsekuttivi. Ġifieri dik it-tik idea kif suq daqshekk kompetittiv din il-brand tkun l-ewwel. Issa qed jimmiraw li jkabbru l-preżenza tagħhom fl-Ewropa wara li pperfezzjonaw il-preżenza tagħhom fi prodott, teknoloġija, eċetera. U ħassejna li kien the right time biex aħna nimbarkaw f'din ir-rappreżentanza. Aħna selektiv ħafna lil min nirrappreżentaw bħala brands u ħassejna li hemm fit tajba ma BYD. U nisperaw illi billi nintroduċi dal-prodott tajjeb fis-suq Malti, il-klient Malti wkoll ikun jista' jibda jgawdi minn dal-prodott tan tajjeb. Ġifieri we're proud b'din l-assoċjazzjoni issa. Fil-fatt l-Atto 3 ħajkun l-ewwel modell mainstream li ħajġi introdott hawnhekk fis-suq lokali, hija karozza interessant immens, range tajba ħafna u hemm ħafna fatturi pożittivi li wieħed jiddeskrivi fuqha. Inħeġġiġkom tibqgħu issegwu l-programm paqpaq fejn tkunu tistgħu taraw reviews dettaljati tal-modelli kollha li jiġu introdotti fis-suq lokali tad-ditta BYD.